Adami, Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-affarijiet tal-Partit ma jinteressaħ xejn mill-fatt li l-Ispettur tal-Pulizija Elton Taliana kien ingħata promozzjonijiet taħt Gvern Nazzjonalista u kien jaħdem qrib ħafna mal-eks Ministru tal-Intern Tonio Borg. Wara l-affidavit li ħadet dar il-Borg akkużat b'ser intortament, uffiċjal tal-Pulizija qed jiġi investigat dwar allegat attentat ta' korruzzjoni ta' Xhieda. L-uffiċjal jissemma fl-affidavit huwa l-Ispettur Elton Taliana li preżentament huwa involut fil-każ ta' identità żbaljata li wassal għall-arrest ta' dar il-Borg. Mal-mezzi tax-xandir Tonio Borg sostna li r-responsabilità fejn ikunu assenjati l-Pulizija u min jingħata promozzjoni hija tal-Kummissarju tal-Pulizija li fi żmienu kien John Rizzo, iżda jiftakar li Taliana kien assenjat mal-Ministeru tiegħu għal xi żmien. Minkejja dan tenna li hu qatt ma ġie infurmat li xi membru tas-servizz milli kellu kien qed jiġi investigat. Mistoqsija l-darba darbtejn, Beppe Fenech Adami wieġeb biss li dan kollu ma jinteressaħx. Xi twieġeb għal fatt li l-Ispettur Taliana li involut f'dan il-każ, Taliana li intqal ukoll li m'għandux karattru tajjeb għal spettur. Dan ingħata żewġ promotions taħt il-Partit Nazzjonalista u għamel 7 snin security ma' Tonio Borg. Jista' jkun l-eks Kummissarju ma nformax b'Taliana lil Tonio Borg dak iż-żmien kien Ministeru tal-Intern? Jista' jkun li xiex? Jista' jkun illi l-eks Kummissarju ma nformax f'Taljana lil Tonio Borg anka fid-dawl li jingħad li m'għandux karattru tajjeb għal spettur. X'għamel l-eks Kummissarju dwar Taljana mmorru. Aktar kmieni dan ix-xahar kien irrapportat f'gazzetti lokali li l-istess Elton Taliana kien intalab jagħmel stqarrijiet b'rabta mal-ħruq tal-bib tad-dar tal-editur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan lura fl-2007. U b'rabta ma' investigazzjoni interna tal-Pulizija dwar allegazzjonijiet ta' assoċjazzjoni ma' kriminali. Minkejja dan kollu taħt Gvern Nazzjonalista Taliana kien baqa' javvanza fil-gratt tiegħu fil-korp u laħaq spettur. Beppe Fenech Adami ma jinteressaħx. Ma nafx, frankament ma jinteressaħx. Ma dan għata żewġ promozzjonijiet taħt il-PN kif ma tafx. Din hawnhekk biex niddefendu l-Taljana u l-ebda ħadd ieħor. Aħna din hawnhekk biex nitkellmu fuq il-fatti. Il-fatti huwa illi l-Ispettur Taliana huwa il-persuna li ressa il-persuna illi kienet ħatja ta' hold up illi sar. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet li saret nhar it-tlieta li għaddew, Jason Azzopardi żelaq fin-nieġef meta wara mistoqsija tal-ġurnalisti preżenti ammetta għal darbtejn u bla ebda tlaqliq li kien Charles Attart jew aħjar iż-Żambi li ħal inizjattiva waħdu u kkuntattja lil dar il-Borg li kien akkużat intortament. L-implikazzjoni mhix daqshekk ċara li xi ħadd se taqabbad iż-Żambi jista' jkun min inizjattiva waħda. Jista' jkun. Għal darb'oħra dan igiddeb li l-Partit Nazzjonalista u jikkontradixxi dak li hu stess kien stqarr aktar qabel li kien uffiċjal tal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali li qabbad liż-Żambi biex javviċina lil dar il-Borg.